Qabelkom ħalli l-jum. Nilqawkom għal shooter u nistennew biħġarna l-konklavi xwara Champions League. Smet inħol biex tal-Maltin. Veru, għad jitkellem fuqhom. Intom jekk taraw xi ħaġa interessanti dejjem ftakru li tistgħu tibatulna jew email fuq shooter@danusan.com jew inkella tistgħu tibatulna WhatsApp hawnhekk. Issa, ħankompli, konna titkellmu Fuq il-konklavi. il-konklavi, mela x'ħaj jiġri? Konklavi taf jiġifieri kon klavi. Miġri għal xamlu jaqbduhom, isakruhom u qabel ma jieħdu d-deċiżjoni iħalluhom hemm ġew li jħorġuhom. Issa mbagħad jitla' d-duħħan, issa jekk isibu papa jitla' abjad. Jekk ma jsibux dejjem jitla' isfel. Prazzissi. Issa dis-sena ma naf saritx qabel il-biċċa xogħol, imma malli ħajitla' d-duħħan abjad ukoll ħajindaqqu l-qniepem mad-dinja kollha. Issa il-programmi kollha jista' jgħidulhom daw. Aħna qegħdin mal-Malti li ħajkun qed jikkordna l-niepel ta' Malta kollha għaliex hu ħajjieħu s-sinjal minn sqallija. Rafu mela. U tkun koordinat. U kif jara d-duħħan u jisma' niepel ħajkun hu illi ħajkun qed idoq il-niepel ta' Malta. Vini! X'inti tagħmel, Vin? Abemos papa! Li ħejqaf, ieqaf. Satni, intalek, ma non abemos papa, sorry. Ma żomm, mhux li li tittajt imma l-poplu kollu, għax kull darba li sedduq fil-vojt seġġelna lin-nies. Jiġifieri moħħok hemm. Oh, no, daljuna moħni għawijat. Kollu moħni, għallija, jena fil-fat tant nara, għalli minnaw nistana għajdlek il-number plate tal-karozza u karozza xini minnaw. Għana għajdli. Għatuttos. Għajdlek xini dik? Eħe. Daħlek fil-karax, għax kikun għajdlek, ma daħlet li. Mux hekk. Jiġifieri fem li ftit, mela d-duħħan se joħroġ mill-Vatikan. Ejwa, U mbagħad kulħadd jaqbad idoq il-niepel ejwa. u inti ma li se tisma' l-ħoss sedduq ukoll. Abemos papa! Orrek, orrek. Mux vera, biex nimprovuwa, bess. Aha, mela, ek ħana. Ġifieri inti bis-smieħ mhux bli tara. Bismiħ. Ma għasħa, kemm ninħares, u għandhom d-ċumnija f'nofs għallija. Tara, nkollu tala d-duħħan abjad. U li ħassa t-tlifni, b'daħsibha hekk. ċumnija. Għandhom ċumnija zaħira hemmhekk fil-nofs. ċumnija żgħar, dik mhux iċ-ċumnija, dik il-vulkan l-Etna. Letna vulkan. U naf li letna maħseb ma għarax li jini affarijiet daw. Jien qed li letna, anzi mhux jien biss, kollha etna li etna. Bajja. Jien għandi fiduċa fih, ngħidlek biex imod. Jiena nispera li ma naqgħux lura biex insiru nafu għax. Ojja, ma jrid ikollok naf. Naqerbu s-suġġett u mill-Papa nitkellmu fuq il-President tal-Ewropa. Mezzola. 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 Illi qalet illi għandha fiduċja kbira li se nsibu Elon Musk f'Malta wkoll. Araw. Jiena nixtieq li nara issa tista' titkellem dwar jekk taqbilx miegħu hekk Elon Musk Malti. Qalet ukoll illi għandha fiduċja sħiħa għat-tfal. Ġifieri meta tmur iżżur l-iskejjel. Tinduna lem li Elon Musk jiġru. Ħanajlek meta mur l-iskejjel u niltaqa' ma' tfal nara li għandna prospetti enormi. Imma tfal tagħna. X'jaħsbu dwarha di? Ma nafx, għandna tfal, għandna tfal. Fenek u jiena Laborist. Hello, jiena Xammula u Murit Chiswick u għax intelligenti jiena Nazzjonalist. Smajta x'qalet? Min il-mami tiegħi? Ġoxxammok ma qalet xejn, Roberta Mezzola qalet. U x'qalet Roberta Mezzola? Qalet Roberta Mezzola. Mezzola. Tilli minn Malta ħansibu xi ħadd bħal Elon Musk li jifhem fl-ispazju. U jiena taħseb li nkun tajjeb biex nkun bħal Elon Musk nifhem fl-ispazju. Fim inti il-laburisti maqtuwajn mir-realtà. Allura nemmen li jista' jkun li tkun tajjeb. Għandek problema. Xini? Mintix intelligenti. Allora intom għarrajt tistaw? Nistaw għax aħna mbagħad intelligenti ħafna, tifhem? Ma xini tikollok biex tkun bħal Elon Musk? Ħafna flus u tkun viċin tal-politiċi tkun intelligenti. Għala ħi aħna għandna ċans kbir tal-laburisti. Għax jintex kemm naf nies bil-flus huma viċin tal-ministri. Ma mhux intelligenti, għax kieku magħna. Muslim vera nistiju immur fil-qamar.
jisma Elon Musk anka hotel għandu. Fuq il-qamar? Josh Elon Musk għandu hotel fil-qamar. Għanajdlek. Importanti li jkun ħatmur fuq il-hotel ta' Elon Musk fil-qamar, għara li ma jkunx mimli. U kif għandu lek ikunx mimli u le? Tindum biex ikun full. Full xiex? Full mur. Għas fimta? Teda xinjurant?